75% ta' dawk li qed jieħdu t-taħriġ permezz tal-garanzija żgħażagħ irnexxilhom isibu impjieg grazzi għal dan il-programm. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-Konferenza Ġenerali tal-Forum Unions Maltin filwaqt li qal li permezz ta' dan il-programm qed tinqata' dipendenza minn fuq il-benefiċċji soċjali. Il-Prim Ministru enfasizza li l-Gvern qed jintervjeni anki f'każijiet fejn kumpaniji privati qed jagħtu essenzja lill-impjegati tagħhom b'referenza għal każ ta' Pantalesco fejn din il-ġimgħa ħabbret li se tkun qed tissenzja madwar 70 ħaddiem. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern diġà sab xogħol alternattiv fl-istess qasam ta' xogħol lil ħafna minn dawn l-impjegati. Tkellem ukoll dwar il-figuri pożittivi fejn jidħol il-ħolqien tax-xogħol, iżda qal li dan ma jfissirx li m'hemm bżonn ta' aktar impenn biex ikunu solvuti problemi personali. Dwar il-fatt li ħafna postijiet tax-xogħol qed jintlew minn persuni barranin, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li jista' jkun li hemm xogħlijiet li l-Maltin ma jridux jagħmlu jew inkella mhumiex speċjalizzati għalih. U għalhekk li tinħtieġ aktar azzjoni biex jiġi indirizzat dan il-qasam tant sensittiv. Indirizzaw ukoll il dawk preżenti il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u ċ-Chairman tal-Alternattiva Demokratika Arnold Cassola.